Fl-aħħar snin ma sar l-ebda investiment biex is-settur tas-saħħa f'pajjiżna jittejjeb. Qal il-President tal-MUMN Paul Paċ li tana l-kull ma jmur qed joqsu l-infermieri l-ġodda u qed jitilqu ferm aktar infermieri minn din il-professjoni. Is-sitwazzjoni meta tara li laqqas għandek 111 infermier, meta taf li għandek fil-pajjiż nuqqas ta' 700 infermier, tinduna li kemm għadna l-bot biex neħu t-target tagħna ta' ngħidulu aħna full complement. U dat inkwetana għallar ir-raġuni jeda li kull sena sfortunatament il-gradwati mill-università qed jonqsu u n-nurses li jitilqu għax dik ma tkunx fl-aħbarijiet tiżdied. Paul Paċ qal li għalkemm għandna 111 l-infermier ġdid fosthom hemm infermieri li se jibqgħu biss part-time għax qed jistudjaw għal tabib u qal li anke l-infermiera barranin se jkunu qed jitilqu minn pajjiżna u se jmorru l-Ingilterra. Saħansitra anke nurses barranin issa jitilqu għax da xar ta' Ottubru, xar id-dieħel xar ta' Ottubru, ħajkunaw l-NHS, il-Sistema tas Saħħa Ingliża, aġenzija, biex tiggaġġa 300 infermier minn Malta biex toħodhom l-Ingilterra. Jekk se nħallu inna ngħiduha il-pagi u l-kundizzjoni tal-infermiera daqshekk żiena, qed jiġri dak li qed jiġri llum li konna naqsu s-servizzi ħajjef iżdied. Paul Paċ tqar ma' Net News li dan il-gvern naqas ħafna milli jagħti d-dinjità lil ħaddiema tas-saħħa u anke l-pazjenti li jkunu qed jirċievu l-kura. L-iktar li nbagħtu bħala infermiera u anke bħala pazjenti li ma sarx investiment fil-qasam tas-saħħa mod ġenerali. Monte Carmeli li sfortunatament illum huwa stigma hemm il-puntali tas-soqfa biex ma jaqgħux fuqna. Ma sarx taġdid, ma sarx refurbishment. F'dal 5 snin, Mater Dei kienu nużaw il-liberija tal-kodba bil-pazjenti, il-kantin. Għala, għax ma nfetħux għal ġodda, investiment. Mux qed isir imkien fil-qasam tas-saħħa. Intant, saqsejna l-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn, soluzzjoni se jkun qed joffri għannu ta' infermieri bid-Deputat Prim Ministru jgħidilna li se jkompli ħeġġeġ biex aktar żgħażagħ jidħlu fil-kors għal din il-professjoni iżda fl-ebda waqt ma qalinna x'inċentivi se jkunu jagħti. L-appell tagħna jkun li aktar żgħażagħ jitlu għall-karrieri fil-qasam mediku inkluż dak ta' infermiera. James Aronellu, Net News.